Għawn biex sena u jaqaw qed titħajjar Ara minn moħħok eħseb it-tajjar M'intix qed tinduna kemm inta ġajt Ara kemm l-ommok int weġġajt Ma jistax ikun li naturali Tiġi xtajt li dil-ħaġa normali Fil-familja qatt ma kellna ħadd Li jseklek u jagħmel dak suħat Li ruħek iġġib aktar maskili Kif jista' jkun ma ġiex tixbaħlili Li tneħħi minnu fih daqsies Li ma ġibniex biżin in-nies Li ma narax aktar dal-mossi Din il-fażi jeħtieġ minnu fih U ġon normali u dan ngħid tinsih Kont għadni żgħir imma x-xena li ftakara Kont ngħid li nimxi qisni mara Għadha żmien biex lili nnifsi aċċettajt mingħajr ma rritmi żbaljajt Forsi kienet torta mentalità Għalija kienet ibsa ngħix dik l-età Nisimek tgħid li x-xewqa tiegħi Ma rrid inbiss li nħossni minnek maħbub Imma llum li kejja li jgħid ħares fil-mera li l-nifsi wed Tiġ taqgħu tqum x'inhu maskili Ma nikdeb nilħadu lanqas lili Għandi dritt li xħajtu kif nixtieq Li ma tistax normali Li ma tistax bħalli ben il-ħali Li s-sittijiet ma jkun ħadtu għal Għadi int ma tħossok għal Għandi dritt li xħajtu kif nixtieq U s-sittijiet ma jkun ħadtu għal Għadi int ma tħossok għal Wedni Imma llum minkejja li jgħid ħares